fil-maqdis tabilu, fil-xedi dija, li tixedi mħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għari mill-Evanġelju skont San Luka. Imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtow. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża' minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet murandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi u huma rieċ u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u berruħu qal: mhux għax nibża' minn Alla jew assa nħabber rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejkitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit xtejt xjgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla il-magħżulin tiegħu se li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-Mulej. Ħuti eżiż, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-provi okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissettqu bit-tama u nwettqu ġesti ta' mħabba permezz ta' opri ta' karità, tal-ġisem u tar-ruħ. Ġew ħafna milquta mid-tbatija għax tilfu persuna jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli din id-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn żmien qiebes ta' prova. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert tal-familji tagħna. Din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuha bħall-ewwel komunità nisranija li t-test tal-Atti tal-Apostli ddeskrivija b'din l-espressjoni sabiħa. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla t-talb tagħna, ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa li qed isejjaħ il-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla nitlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrid. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin nitolbu għat-tmiem tal-pandemija u llum b'mod speċjali għall-volontiera. Tolbuk biex tisru f'dan is-santwarju u nistiednu lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul il-jum kollu jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom
mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu qom qaddisa ta' Alla, la twarrax minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtijietna, u eħlisna minn kull tiġrid, o Verġni glorjuża u mnieta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru il-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Xiberras u Kamilleri. U biex nitħejju tajjeb għall-misteru li issa qegħdin niċċelebraw f'din in-novena l-aħħar jum tan-novena tal-Ispirtu Santu, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna nġibu ruħna kif jixraq fil-festi tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Eluq tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta tħallna Ruma, Pawlu tawh il-permess joqgħod għalih b'soldat għassa miegħu. 3 ijiem wara, huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-lut u kif kienu miġbura miegħu qalilhom: l-aħwa, għalkemm jien ma għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm, tawni priġunier fidejn ir-Rumani. Dawn stħarġu il-każ tiegħi u rridu jitilquni għax ma sabu li xejn li għalih kienet tistħoq li il-mewt. Imma billi il-lut żammew qiebes, jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu biex narakom u nkellimkom, għax jien minħabba it-tama ta' Iżrael ninsab marbut f'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej hu fit-tempju mqaddes tiegħu, il-mulej fis-sema għandu it-tron tiegħu, għajneh fuq il-bnedmin jitfa' biex far għajneh jiflihom. Ngħidu il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot lil min iħobb id-newwa, għax ġust hu il-mulej u jħobb il-ġustizzja, wiċċu jdawwar lejn minnu sewwa. Ngħidu il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Inqumu bil-wifqa. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u wassalkom għal-verità kollha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxieplu li kien iħobb Ġesu miexi warajhom. Dak id-dixxieplu li waqt l-ikla kien imtet fuq sider Ġesu qallu: mulej, min hu dak li se jitradik? Pietru mera kif ra dan qal lil Ġesu: u dan mulej, se jsir minnu? Ġesu qallu: inċini affarik jekk jien irridu jibqa' sa ma niġi. Int imxi warajja. B'hekk ġiet ixnija fost l-aħwa li dak id-dixxieplu ma kienx ser imut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kien ser imut, imma biss jekk irridu jibqa' sa ma jiġi x'inhi affari tiegħek. Dan huwa d-dixxieplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu li kiteb dawn il-ħwejjeġ. U aħna nafu li x-xhieda tiegħu iminna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu, li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li anqas id-dinja stess ma kienet tesaħħom il-kodba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. Kif għedna fil-bidu tal-Qudies għallum u l-aħħar jum tan-novena tal-Ispiritu Santu, u l-lejl jekk Alla jrid issir il-velja fid-Djoċesi ta' Għawdex immexxija mill-Isqof mill-Knisja tax-Xewkija. U fil-Vanġelu qegħdin niltaqgħu mill-ġdid ma' Pietru ifakkar lil Ġesu li għandu jimxi warah. Jiġifieri li fl-aħħar mill-aħħar rridu ħallu lil Alla jigwida l-ħajja tagħna u ma x'aħna niddettawlu x'għandu jagħmel hu. Issa di l-kapaċità, di l-abilità li aħna inħallu l-Alla jmexxi mhix nistgħu ngħidu don tagħna, ma ssirx bis-saħħa tagħna, imma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu.
Issa dan l-Ispirtu Santu min-naħa tiegħu laqas jista' jimponi r-rieda tal-Alla fuqna. Però rridu nkunu aħna miftuħin biex inħallu lilu imexxina. Il-ħajja tagħna trid tkun tiftixa, nirridu nibqgħu dejjem infittxu biex nagħmlu r-rieda tal-Alla biex inkunu attenti għat-tnebbieħ li jagħtina dan l-Ispirtu. Kif dejjem ngħidu t-tnebbieħ jiġi miċ-ċirkustanzi li nkunu ngħixu u mis-smieħ tal-kelma tal-Alla. Nindunaw ukoll Alla aħniex nagħmlu r-rieda tiegħu anke mill-frott tal-ħajja tagħna. Jekk il-ħajja tagħna d-deċiżjonijiet li nieħdu qed iwasluna għal aktar paċi, għal aktar ferħ, għal aktar tranquillità, għal aktar imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn, dak u wieħed mis-sinjali ċari li qegħdin nagħmlu r-rieda tal-Alla. Mill-banda l-oħra dan ma jfissirx li jekk wieħed ikun jagħmel ir-rieda tal-Alla ħajjgħix dejjem bla diffikultajiet. Anzi kif jgħid l-istess Ġesu, id-diffikultajiet is-salib huma wkoll parti mill-ħajja tan-nisrani. U x'nistgħu nitolbu lil dan l-Ispirtu? Id-doni tiegħu nafuhom. L-erf, fehma, kunsill, nispjegawhom ftit minn hawn ftit ieħor. U dawn id-doni li rridu nitolbu l-Ispirtu Santu għax dak hu li jista' jagħti hu. Aħna kull siġra tagħti dejjem mill-frott tagħha. Jekk jien inħawwel l-arinġ ħattini mhux tuffieħ. Jekk inħawwel tuffieħ ser tagħti u mhux l-arinġ. U l-istess l-Ispirtu Santu. Il-frott tal-Ispirtu Santu u l-erf li jien nanalizza l-affarijiet mhux bil-moħħ tiegħi imma bil-moħħ tal-Alla. Il-fema li nħares lejn il-ħajja mhux bil-għajnejn tiegħi imma nipprova nifhem l-affarijiet minn ġol qalb ta' Alla li għandu bidu u laqqas tmiem. Inħares lejn dak li għaddej minnu bħalissa, pereżempju mill-perspettiva tal-eternità. Jekk jien għandi diffikultà ser nagħmel wara dil-qudiesa, għaw uħud ikunu jsegwuna fuq it-televiżjoni x'se nsajjar, dik id-diffikultà tiġi mixejn jekk jien ħares lejja mill-kuntest ta' ħajti. Anke forsi diffikultà, anke forsi li ksirt idi, ksirt sieqi. Huma affarijiet żgħar meta komparati mal-ħajja tagħna kollha. Dan hu mod sempliċi kif naraw l-affarijiet bil-għajnejn tal-Alla. Però hemm ħafna affarijiet oħrajn u aktar profondi. Il-kunsill li nkun kapaċi nisma' nieħu parir mant persuna li tista' tagħtini d-dawl għal xi minni u li nkun kapaċi jien ukoll nuri lill-oħrajn kif għandhom jaslu huma jsibu r-rieda tal-Alla. Il-qawwa li jien dak li jitnissel fil-qalb tiegħi, l-intuizzjonijiet, il-ħsibijiet sbieħ li jkolli, mhux iħallihom fl-arja bħala ħsibijiet biss, imma li nipprova jkolli l-qawwa biex dak li jilmulej jurini fil-qalb tiegħi inwettqu. Allura jekk jien fil-qalb tiegħi qed inħoss li għandi nagħmel xi ħaġa ta' ġid u ma nista' nagħmilha qatt, forsi jien nisnin nipprova nagħmilha, nista' nitlob aktar id-don tal-qawwa. Id-don tax-xjenza mbagħad. Ix-xjenza li ġifieri li nara l-affarijiet kif huma. Jekk jien għandi rasi tuġani, għal xejn noqgħod nitlob jekk hemm it-tabib u l-mulej tal-intelligenza lil dak it-tabib li bil-mediċini jista' jfejjaqni, għandi mur għandak it-tabib biex ifejjaqni, dik hi xjenza li jien nemmen u nuża l-affarijiet li għandi disponibbli. Jekk jien għandi musmar irrid naqelgħu, ma nippruvax naqelgħu bidejjej u bisnini, imma nuża martell. Dik hi xjenza li nuża l-affarijiet li għandi disponibbli anke għal ġid tiegħi u għal ġid tal-oħrajn. Il-pjetà li tfisser it-talb li nikber fil-kapaċità li nitlob li nirrelata mal-Alla. Allura jekk inħossni li jien waqgħet lura u ma nistax nitlob l-Ispirtu jagħtini d-don li terġa' tkebbes fiha di relazzjoni mal-Alla. U l-biża' tal-Alla mhux li nibża minnu għax se jagħmel jagħtini xi kastig, imma l-biża' tal-Alla tfisser li nemmen
li hu dejjem iħobbni u mill-banda l-oħra noqgħod attent li jien dill-imħabba ma nisfruttajiex b'mod ħażin. Għax imbagħad niġi qed nuża don li hu sabiħ il-libertà kontra tiegħi. Ejjew issa fiskiet nitolbu fuq dan, nitolbu l-mulejjenna l-ewwel qed jenna nindunaw x'jonqosna x'doni għandna bżonn biex matul il-ġurnata tal-lum u għada nkunu nistgħu nitolbu l-mulej jagħtina id-don lill-Ispirtu jagħtina d-don li għandna bżonn. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-sanmu bil-wifqa biex irresqu t-talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħajna l-Knisja, l-Papa, l-Isqfijiet, is-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem tħallili l-annifisha titmexxa mill-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għal kull wieħed u waħda minna biex inkunu aktar konxi tar-realtà attwali tal-ħajja tagħna u għenna nitolbuk dejjem aktar u nixxenqu id-doni tiegħek. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħajna ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju mod speċjali dawk għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu fil-miġja tiegħu eħjina s-sagramenti tiegħek għax hu l-maħfra tad-dnubiet kollha. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħar bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet, wara li lilu nnifsu bid-djar lid-dixxiepli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familji Xiberras u Kamilleri, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatlina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuzeppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam, dnubit ta' dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
l-arbin ġeddet wiċċilar fejja minna l-mar ejja aħjina mulej Spiritu ta' faraġ ta' dar il-għawġ dal-lamna farrakna bismin tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex neħxu ħajja fi żmien. Spiritu ta' mħabba bla qis lilek foħnija min qalbna nagħtu flimkien mal-miskin ma' Ġesu l-ħelqis lilkom kull glorja. Amen. Spiritu tal-mulej et jisri fuqi. Spiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħilja lil-fajrin. Faraġ u slim, ħelsi lilim jasri. L-Ispiritu tal-mulej et jistri fuqi. Ħanati xhieda ħajja ta' twemmini. Jislifni l-qawwa tiegħu biex ixandar kull imkien li sbaħ aħbar is-saltna ta' Ġesu. Nitħolbu. Fiħnina tiegħek mulej, għati widena t-talb tagħna biex kif aħna għaddejna mir-riti tal-patt il-qadim għas-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll inwarbu l-ħajja qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna. Bi Kristu Sidna. Nfakrukom fil-velja dioċesana tgħid il-50 li fija l-lejla l-Isqof Tawdex ser ħabbar il-pjan pastorali għas-sena d-dieħla li ser issir mhux kif avżat fuq is-Santwarju ta' Pinu, imma ser issir issa fir-rotunda tax-Xewkija. Jattendu biss dawk li għandhom l-invit u l-oħrajn huma mistiedna jipparteċipaw fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni jew permezz ta' Xejk Television, Radio Marija, jew il-Facebook page ta' Dioċesi jew tas-Santwarju ta' Pinu, jew il-YouTube page ta' Dioċesi ta' Għawdex. Inħeġġukom biex tipparteċipaw permezz tal-mezzi soċjali. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
il-mar